Krista Gawċi ta' 21 sena mis-Sannat Għawdex hi sitt persuna li tresqet il-qorti mill-pulizija u nżammet arrestata brabta ma' serqa ta' droga kannabis mill-beriks tal-Forzi Armati f'Ħalsafi. Jirriżulta li din hija sieħba ta' Cleveland Patch li diġà tressaq fuq il-każ flimkien ma' 4 oħrajn u nżamm arrestat. Il-prosekuzzjoni spjegat li Gawċi deret bil-karozza fiġin il-beriks dakinhar tar-rejat u kien hawn li skattat investigazzjoni fejn ġew elevati numru ta' filmati mit-toroq minn Ħalsafi sa Ħażebbuġ fejn kien hemm il-garaxx allegatament ta' Sean Attard li fih qed tinżamm droga. Ir-riżulta li fil-filmat deru żewġ vetturi Toyota Belta b'diversi persuni deħlin u ħirġin mill-beriks tas-soldati min-naħa tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u Toyota Vitz sewda wieqfa fil-viċinanzi allegatament tal-imputata. Meta s-sieħeb tagħha ġie arrestatu qal lill-pulizija li Gawċi kienet qiegħda miegħu fil-karozza. Għalhekk il-pulizija bdiet bit-tfittxija għal Gawċi u meta missier Patch sar jaf ħadha min jeddu fid-depow. Fl-istqarrija mal-pulizija Gawċi ammettit li kienet qed issuq il-karozza. Ir-riżulta wkoll li hi kienet fuq il-post tas-serqa matul satejn sħaħ, kemm ir-riżulta li damet għaddejja s-serqa. L-ewwel 4 suspettati li tresqu l-erba' kienu Sean Attard ta' 30 sena minn Ħażebbuġ, Youssef Essesi ta' 33 sena minn San Pawl il-Baħar u l-aħwa Carlos Patch ta' 23 sena u Cleveland Patch ta' 19 sena, it-tnejn mill-Marsa. Waqt il-ħamis tresqet il-5 persuna Liam Stewart ta' 23 sena minn Tal-Pjetà.